Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missirna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Barnaba Apostlu. Hekk dil-quddisa qegħdin nofruha wkoll għar-Roħ Gianni Bonnici. U biex nitħejju tajjeb bħal dal-misteru li jista' qegħdin niċċelebraw, ejjem nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intrid li jintażillek San Barnaba raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibad ħaddiema fidili biex bħalu qawwa kbira bil-kliem u bl-emil ixandru l-bxara tajba ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija qal lis-Sultan Ahab: Itla' kul u ixrob, għaliex qiegħed jinstema' ħoss kbir ta' xita. Ahab tala jiekol u jixrob. U Elija tala fuq il-quċċata tal-Karmel, inxtaħet fl-art u qiegħed wiċċu bejn rkubtejh u qal lil-qaddej tiegħu: Itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tela ħares u qal: Ma hawn xejn, qallu: Erġa' mur 7 darbiet. U l-qaddej tela 7 darbiet, ma 7 darba qabad jgħajjad. Ara hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija: Mur għidlu lil Ahab, arma il-karru u inżel qabel ma taqbdek ix-xita. Malli dan is-sema swied, qam ir-rieħ u bdiet nieżla xita kbira. Ahab rikeb u telaq lejn Ġeżarel u wiet il-mulej niżlet fuq Elija u dan ħażem qaddu u mar jiġri jilħaq lil Ahab sa fejn jibda Ġeżarel. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Tifħir lilek jistħoq, o Alla. Inti żżur l-art u s-saqqija u tagħnija bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' Alla mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Hekk int ħejjija, issaq ir-raddiet u twitti t-tub tagħha. Bl-irxiex trattaba u tberika żriera. Fawwart is-sena bitjubitek, triqatek bil-ġid joqtru bin-nida l-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għodjiet. Tifħir lilek jisħoq, o Alla. Alleluja, alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-ħaddiema u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna ta' smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari: La toqtolx. Meli jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħoħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħoħ jgħidlu ġifa,
ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu in-nar tal-infern. Milek tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa maħuk u imbagħad u tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma t-tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq li ma jmurx jagħtik f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu li għandna kemm qrajna għandna sentenza qawwija ħafna u tajba ħafna li tista' tenna nifhmu ħafna aħjar ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. U Ġesu jgħid hekk: mela jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u l-ewwel mur u rranġa maħuk. Interessanti ninnotaw li Ġesu ma jgħidilniex jekk int għandek xi ħaġa kontra huk għandek tagħmel din l-affari, imma jekk huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Jiġifieri t-tort mhux tiegħek, it-tortu ta' huk. Issa l-mentalità tad-dinja qisha tgħidilna li min żbalja għandu ikun hu li jitlob l-iskuża. Min żbalja għandu jkun hu li jirritorna. Fil-verità dejjem bil-maqlub. Għax jekk kienu xi ħadd ieħor ġelidna u kont jien li kkawżajt dak il-ġlied, jekk kien hemm sinjal ta' mħabba bejnietna bridge, pont ta' mħabba bejnietna, billi jien irrifjutajta, billi jien għamilt dik l-azzjoni ħażina, isni jien kissirt jew ermajt dak il-bridge, kont jien li tlaqt. Issa fil-verità jien ma nista' nagħmel xejn biex nerġa' nieħu dak il-bridge lura, għax dak il-bridge issa qiegħed biss għand hija. U allura jiġi qisu b'mod naturali li min m'għamel xejn ħażin ikun hu li jipprova jaġġusta d-diffikultà. Din tidher forsi stramba l-mentalità tagħna. Però Ġesu ċar ħafna fuqha jekk huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Ħalli l-offerta u mur irranġa inti. Aħna bħala nsara bħala dawk li nimxu ma' Kristu rridu nagħtu dejjem lid tal-ħbiberija. U din l-istess għamilha Kristu magħna. Min Alla sar bniedem mhux biex jitlobna skużi imma x'aħna tbegħdna minnu, ġieħu. L-istess għamel qabel miet. Ma għadx hemm jistennihom jindunaw li żbaljaw u jippretendi li ħajtolbuh maħfra, le, ħafrilhom hu. Għax min jagħmel in-nuqqas, min jagħmel id-dnub, diffiċli jinfetaħ għax ikun magħluq fih innifsu. U min għandu l-imħabba f'qalbu li jista' jibni l-pontijiet. Lek jew nħallu l-mulej kompli jispirana hekk hu ngħaddu għat-talb tagħna għalhekk nitolbuk mulej Ġesu hekk minn dan l-eżempju, minn dan il-kliem li inti tajtna, kompli jenna, kompli saħħaħna fir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn. Nitolbuk henna meta jkollna diffikultà ma noqogħdux nippretendu li l-oħrajn għandhom jibnu l-pontijiet imma nkunu aħna li nduru lejk. Nitolbuk ukoll għall-Papa, għall-isqfijiet, għas-saċerdoti, għall-għażla tal-Isqof Tgħawdex, għal dawk li nhar il-ġimgħa ser jiġu ordnati saċerdoti. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen.
It-tolbuħuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes bil-barka tiegħek mulej id-don li aħna qegħdin nofrulek u birek lilna l-koll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu dak in-nar ta' mħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba u għenu jwassal id-dawl tal-Evanġelu lil pagani bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax intrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-Anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ġanni Bonnici, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubitra, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. U jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jien nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex il-qudiem naraw bid-dijer il-misteru li llum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba qegħdin niċċelebraw taħt iġbijat sagramentali. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlabalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlabalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Taslima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u nbiret il-frott ta' ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Madonna